Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Mela, jina nsemmilkom għandan il-program tal-lum u ħankomplu fi ħalajna tiftakru l-ġimma l-oħra kienna l-msidin tagħna l-Giuseppe Mehdi ta' Sika u l-Franz Kassar il-Bloq. U jekk tiftakru, Giuseppe kien semmilna meta wara il-gwerra kien diġà beda janni sewwa. U mbagħad ġus minn hemmhekk x'ġara għamil ċiżmi wieqaf qedtilna l-ġimgħa l-oħra. Ajja, mbagħad kon bdejt nitla' lejla ħarġdejt. Batt il-ħbieb insomma, żmien. Bdejt toqgħod hemm? Le, aħna kont dejjem hemm, dejjem Albertaw. Sewwa. Twilet hemm, trabbejt hemm jien, żewweġt u bqajt hemm. Ejwa, meta kellha qisu dawk il-18 hekk bdejt nitla' lejla ħarġdejt u l-għana traskurajtu. Sewwa. U għamilt qisu minn 18 sa 30. Sewwa. Ma ngħid qatt. Issa, ħama fil hemmhekk. Min daw l-għannejja l-kbar, l-antiki, f'żożitek, fit-tfulitek, tiftakar xaħat minnhom hekk. Semmejtilna xi ħaġa ġimgħa l-oħra, imma nixtieq titkellem iktar fil-fond. Niftakar pereżempju fiex tkun inti kien hemm ċertu waħed jgħidulu l-Bozju mill-ħaġdit. X'kien jismu dak? Ma nafx kien jismu dak li kien ibih il-bigilla fuq il-biċċerija. Kienu kien ħafna żwiemer bil-kaxxi vannijiet u kien hemm xejn dik il-ħabta qabel il-gwerra. Ejja, Dax kien jan ispiritu pront? Taqbil. Sewa. Antiki bil-Pawlu niftakar jiena l-bies. Sewa. Inti dak iż-żmien Bambinu. Sewa. Imma Żarjen ta' Vestru. Żarjen. Kien għadu qed jibda wkoll miegħek. Jew qablek beda dak. Le dak mill-antiki Żarjen. Tiftakru ġifieri fl-aħjar tiegħu. Kien janni mal-antika qabel il-gwerra. Sewa. Żarjen. Għax niftakar fil-gwerra kienu niżlu jgħannu fej Valletta Road. Għal-ormi? Fej tannu nena jidulu hemm il-kalam il-garaxxien. U ismani jom minn hemm, minn Albertown, tlajna insomma nismaw. Sewa. Żarjen kien magħhom. U jgħid dak, naf li qed waqfek u qed naqbes imma importanti til-idea fuq Żarjen, u jgħid il-kadenza fl-għana spiritu pront u bdija. Dika kienu Inti tiftakar il-belt. Jgħid li kienu insomma prova l-gadenza u. Imma qabel jgħidaw, ħalli ninsewx qalu, u għala dik u kulħadd jgħid li qalu. Imma inti tiftakar iż-żmien tal-għana mingħajr kadenza? Ejwa, żgur. U fl-idea tiegħek. Meta nispiċċaw flok nagħmlu kadenza konna nagħtu l-bonusira. Ejja l-bonusira. U blanja waħda. Ejja. Sewwa. U dan għandek idea meta waqaf għax bdijaw fuq ir-rediffusion jew inkella bdiet dieħla, per eżempju, ħabba d-diski li kien hemm għax din mistoqsija li għandina li ħadd twasal. Kadenza isa bdiet ma' 65 isa. Biltu fuq għad-data. Imma taħseb li bdiet dik imħabba l-diski li bdew fil-1930, jiġifieri taf. Kadenzi qabel dak iż-żmien sar fid-diski. Niftakru jagħmel ġifieri. Sewwa. Kellu għana bil-kadenzi qabel il-gwerra fil-30. Fi żmien li qed tgħid inti waqaft kienet ma daħlitx. So ngħid? Fil-għannija tal-President, ġifieri kienet għadha ma daħlitx. Sewa. Għax sa qisu 64 ma konniex nagħmlu kadenza, kienu għajna il-bonusira, insomma, u nispiċċaw hekk. Sewa. Mbagħad mill-64 il-qudiem kont imur għand Karmni. Kien hemm kalora. X'Karmni? Karmni tal-Marsa, tal-Istin. Sewa. U Pawlu kien jagħmel kadenza. Pawlu Sejkel. U l-kalora. U kienu insomma kienu bdew ġifieri hemmhekk fil-ħanut ta' Karmni ta' Istin. Sewa. U mbagħad insomma għajna serin għax konna nkunu jinwissolari. Kien hemm ħanut il-Marsa fil-59 tal-ħanut kien xtar tape recorder, insomma. Se nitkellmu għaddi ukoll quddiem. Kena nirrekordjaw. Sewa. Insomma mbagħad bdejna mmorru hemm għand Karmni
fis-61. Mbagħad kien fetħet il-ħanut Karmnu tal-Usi. Żminijiet, jew 60 jew 61 kien. Ġifieri biex inkonkludu fuq di tal-kadenza, mela fis-sittinijiet stabilituha. Dik isa fis-64 bdiet. Ekku, tajjeb. Il-kadenza fuq. Ħammorru daqsxejn lura meta mintu waqaf settinna u meta ġaj bdejt tanni. Jiena bdejt qisu kemm xi kemm. Fil-59. Sewa. Bdejtu b'qarzejjer ġifieri. U min kien li ħajr? Kemm kienet ħajrt waħdek? Lara kien hemm ħanut, kien xtara tape recorder fil-59. Sewa li qed innejk wara l-ewwel. U dan nirrekordjaw. Kien jiġi ċertu Paolo Tamajna dik il-ħabta, Solari, Gorda Robbi u tal-ħanut Fredu. Kien jiġi t-tap, ndoqqinna. Karmnu Cardona, jgħja. U bat jisu fil-62 bdew kien ikunu jannu għand Twistina, għand Karmnu ta' Twistin. U ma' 63 jek jisu ħareġ Kalora, Janni ma' Pawl, bdew ħareġ għet minna x-xar, insomma, kem Janni. U bdejna morru jena u Solari, u bqajna sejlen un-bat. Issa ħalli nqablu daqxej għada, inti naħseb liktar u għet titkellem, inti uċikku fuq dren saqsik. Iż-żmien ta' qabel tape recorder u ta' wara tape recorder. Franz għur jiftakar ta' tape recorder, u niftakar ħahna. Imma taħseb li żmien ta' qabel tape recorder kien hemm vantaġġ kbir li mhux qed jirrekordjawh, mhux biex jibqa' ta' wara, għax ma qed Janni mhux qed jibża' sa jistama' jew kellu vantaġġ kbir tape recorder. Però qabel ħarġu tape recorders qabel il-59. Ġifieri mill-59 il-law għandna perfezzjona ruħu ħafna. Qed li sar aħjar ma x'qadwa attenti l-għannejja lura? Biex jaraw x'għandu? Għax bida dieħel l-alfabet. Sewa, l-iskola. Bida jitfittex l-alfabet, taqbil, insomma, mill-59 lura ġifieri jew insomma ftit iktar. Kien ikun hemm ħafna għandna mhux imqabbel, imxebbaħ biss. Għax niftakar fit-tletinijiet l-iktar għannejja għalija fit-tletinijiet li kien jippreċizih l-għana malu Ċilja. Għalija l-iktar għannejja antik li kien. Kelli iktar speċi fittex it-taqbil. Li kellu fittex it-taqbil. Kien hemm għannejja oħra ma nsemmihom xi ġifieri għax. Ifimni anke mill-li tafu intom ta' żmien pari bħal Pawlu Sejkel, hemm waqt fejn ma jqabbilix. Issiblu. Nafsi huwa kien fit. Imma naħseb dak huwa riżultat ta' tgħid inti qabel tape recorder. Hemm eżempju fejn ġieli taqbil għax għatik qabbala. Mhux għax ma jafix, għax ma jistax ikun idem bħalek ma jafix. Għax anka id-dialett tal-pajjiż. Iva. Jgħallem ukoll. Għax huma jgħidlek ħaj u xaj. Issa xejr, spiċċa blar. U ħaj bil-ġeju. Ma l-dialetti ġifieri kif kunu jitħattu jitfala klanja, ġifieri. Kun hemm magħna ma mbagħad meta qisu mis-sittinijiet lem bida ħarġilna għannejja ġifieri li kellhom. Inti għalik it-tape recording kien kważi barka mis-sema. Żgur, tisma' x'għedt, fejn żbal jgħid, tisma' l-iżbal u tikkorriġi ruħek. Franz, inti issa ilħaqtu żmien ta' minn tape recorder? Jew wara bdejt? La, jena bdejt wara, pero il-ħaq taħna ma nġibitx. Sewa. Jena kont nżel zaħirant Karmni, il-Marsa, ġeri għannew ma rekordjawx. Tefem, mbat kont nġi daw tape recorder Philips. Tefem, jirrekordjaw fuqom. Tefem, u kont nisma nejjan tejke jena, nafan nejjan tejke minn ċkun idej jena kont immur. Noqot nismaħħom, ġilu kont noqot frokna ġa karozza. Kienu kollu dawk il-forta molla waħda antiki, u noqgħod nismagħhom. Tifhem kont nisma' Pawlu Sejkel, il-Salvador Manin, il-Rogel, il-Lamleto, qed tifhem kif bħal dan, Zeppita Sejka. Issa l-ambjent tal-ħanut tal-għana, qabel tape recorder, u għad tape recorder, jien naħseb l-inbidel ukoll. Għax qabel tape recorder jien kolkom il-kitarri lesti, u tibdew xin jiftulkom. Tape recorder donnu takom il-ħin. So qed ngħid
Nasib it-tape recorder donnu ikkontrollakom jien. Ejba. Dik l-impressjoni li tuni. U jien niftakar oħra sur Kerkop. Ej. Lej ħarqor mi rajtom jiena l-għannejja u l-kitaristi bil-kitarra ma zaqqom hekk So. miexin fit-triq u kien jiġi l-pulizija u jgħandulhom il-kitarri lassa. Iva, iva. Niftakar kon zardi kiena kienu l-pjazza hemm San Franġisk tara ġej l-pulizija u għandulhom il-kitarri. Ejden għalfejn, jien naf għalfejn, jgħan bas semmija tagħna. Ejwa. Għalfejn jħodilhom kitarra. Kien jgħodulhom għax forsi kienu kun għaddejjem mit-triq u kienu xi ħadd li jagħmel rapport li Jimxuħ jew xaġek. eżatt, kollhom morru b'karozza Buick ħamra kopja. Tifhem, kuna fuq il-pjazza hemm, ġifieri kienu kun hemm Pawlu Sejkel, ma għalax Pawlu minn dejjem xalator hekk kien. Tajjeb, issa ħanamlu xej waħda l-lum ftit għana maqsum. L-għana maqsuma hija nies sabiħa ħafna u li l-kom tagħtikom varjetà u tu wkoll kapaċità tagħkom fl-ispirtu pront. Eżatt. L-lum għana wkoll għandna l-kitaristi Tony Farrugia ta' ħidoq in-Nabrim u l-kalċiton Vella u Willi Saliba ta' Big Soros. Ħan nisimgħukom. Rispondi tajjeb
flarderet jag all elsenej och sabes mellan anerteira.
Mela, emmek smajtu dan l-ana maqsum, nistaw nejdu u tipiku ħafna ta' l-ana Malti. Da' kif tilkom fil-bidu Tony Farrugia, pala prim, u akkompanjaw Kaġidon Vella, ta' Mustaċċa u Willi Sarib ta' Bek Soros. Issa ġuż, dilanja maqsuma. Tara diffiċ li inti kella li jkom normal jisu spiritu pront, ma mxej speċjali. Insomma, titkun tħaddim naqra maħħu kax. Mux faċli bħalanja. Titlob. Hemm il-qalba ġifieri, tirrispondi l-sieħbek. Titlob sforzi iktar. Tħolla taqbila kif jispiċċaw daqsxejn waħda tfija. Naħseb tridu timxu b'armonija kbira bejnietkom. Il-moħħ irid ikun qed idur dak il-ħin taf kif mhux. Tridu taqblu mhux biss fir-rima kif jaħsbu ħafna. Ma tix taħseb fuq ħaġa oħra dak il-ħin. Toqgħod attent kif se jispiċċaw u toħroġ. Imma anke fil-ħsieb li toqgħod attent. Żgur, ma rridx ikollok ħsieb ieħor, ma tdaħħalx ħsieb ieħor dak il-ħin tibax. Titlef il-bilanċ kollu mbagħad. U inti Frans? Jiena meta l-għanni m'għandnej bravo bħali. Inkun 100% li dak ix-xogħol ħajsejr, għax kważi qisni ġejt maħluq għalhekk jien. Għax dak li għana tejja jekk min jibda min jispiċċa, ma rridx naf kemm indum. Issa bħala nofsanja, jiena għatilkom biex tannu l-ewissa għanna Giuseppe l-ewwel ma tal-inti issa fil-biċċa nisimma ftit ieħor, ħatibda inti u jkompli hu. Kieku nibdlu s-sistema. Pereżempju nagħmlu jibda Zeppi u tkompli inti. Wara mill-ewwel mingħajr qalba tiġi diffiċli xi darba tipprovawha, tibda inti jkompli hu. Jiġifieri ħa nagħmlu witqal issa. Jiġifieri ħajkun hemm sekonda taħsib li f'dak il-ħin. X'taħseb? Jiena toġobni dik, immexxi fuqha. Ġifieri din hija qatt ma saret, jekk saret xi darba l-emmulaw. Ejwa, le. Jibs iktar, Ejwa, ma immexxi ngħid għalija u dan mhux se jgħod lura laqqas ta'. Ġifieri għana spirtu pront minn qalba. Minn qalba u bin-nofsan imma. Bin-nofsan qed ngħidu. Ġifieri tibda tnejn inti. Żewġ versi dak, jibda ġewġ versi għal kompli inti l-ewwel. L-anja bil-kelma vurdiri. L-anja bin-nofsanja. Imma ġiġ versi inti. Ġiġ versi ju, m'hemmx qalba tal-prim, u taqbul kollu. Kontinu, dik li ġibsa. Tkunu ġizwimel, Dak jibda l-ewwel ġiġ versi. Nidħollu mill-ewwel ġa fih, nerġa' nibdielu jien u jidħollu u viċeversa ma tibda u tkompli inti. Xi darba ġiet issir di. Darba qbadni jana dak mill-marsa sarra bad ma qtajna xejn. Fija kapaċità. Ħalli nisimgħu s-silta lokali għandkom. Mela darba tibda inti Frans u jkompli Giuseppi. Nisimgħukom.
Aknalanan zommona deifa Atmanam lowa mahmoja Oda anan jawan ente wilwan sako bizakuka Nestego piacer peina Kufane kumno sanano Velintante Stasina Naktar ser bravo Och just att jag köper på jak min safna travo Beta seika nas mesere genest mar Och jag kan inte frastes mario Leila kumaljen kalkula عشان أطلع شيخي وذيك المطر تكون علينا صافي شجوم غادي يستحسيني جاي دولة سيخبك ثمر إما تنتظرك تايلنا فيران نفسنا ذكينا
inte gärna. Innan Italiana de faller bland mig majestät around.
rulletta sorpresa. Dread. Meta tmur bell-iskola ara kif tagħmilha is-somma. Mela hemmhekk smajtu it-tieni taqsima, tieni silta minn dalana bin-nofsanja ta' Zeppi Meli ta' Sika u Franz Kassar il-bloqina nirringrazzjakom, nittama li rajtu kemm lana jista' jiflaħ varjetajiet u nistidinkom għal-programm ta' ġimgħa d-dieħla kif qal Franz ħa nistiednu il-Mikil Konvol iżgej ħalli għanni ma' Giuseppe wkoll lana l-Bormiża. Nirringrazzjakom. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.